L-Għid it-tajjeb. Illum nilqgħu il-ferħ li jgħixu d-dixxipli tal-Mulej wara l-Qawmien tiegħu mill-mewt. Nilqakom għal din il-quddiesa f'Ħadd il-Għid immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina. Mulej, inti tassew qomt mill-mewt u se tibqa' ħaj għal dejjem fostna.
Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Aħna nagħtu l-Għid tajjeb il xulxin. Nixtieq insellem mod speċjali l kull min jagħti segwina permezz ta' TVM2, permezz ta' diversi portals digitali. Ejjew ninaqdu llum biex nifirħu fil-Qawmien tal-Mulej mill-Imwiet. Il-Mulej jaf isibna fejn aħna, psikoloġikament, fiżikament, spiritwalment. U biex narfu li huwa tassew is-Salvatur tagħna, ejjew b'umiltà u b'fiduċja narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa tal-Għid. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti ħtija tiegħi, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te. Glorifica
nitolbu. U Alla llum bibnek il-waħdini, il-mewt ġiet meluba, u inti ftaħtinna l-bib tal-ħajja ta' dejjem. Għatina li aħna niċċelebraw il-festa solenni tal-Qawmien tal-Mulej mill-Imwiet. Niġġeddu bl-ispirtu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija, wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija. Tafu kif Alla kkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa, u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu mħakkmin mix-xitan, għax Alla kien miegħu. U aħna xhieda ta' dak kollu li hu għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mowt billi dendluh mal-għowda tas-salib. Imma Alla għajmu mill-Imwiet fit-tielet jum u għamel li jidher, mhux lil kulħadd, imma lil xhieda li Alla għażel minn qabel, lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-Qawmien tiegħu mill-Imwiet. Lilna ordnalna biex inxandruh lill-poplu u nixhdu li dan u dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. U l-profeti kollha jixtħu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla il-maħfra tad-dnubiet bis-saħħa ta' ismu. Il-kelma tal-Mulej. Faħru lil-Mulej għalixu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu ħajdu li Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Il-leminija tal-Mulej irfu merfuqa. Il-leminija tal-Mulej għamlet ħwejjeġ
imma nibqa' ngħix u nħabbar l-imejjel tal-Mulej. Il-ġebla li warbu il-bennejna saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-Mulej seħdan ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, ma tafux li ftit ħmira tal-għalaġina kollha? Tnatfu mill-ħmira l-qadima ħalli tkunu għaġina ġdida kif intom bla ħmira. Il-ħaruf tal-Għid tagħna li hu Kristu hu maqtul. Nagħmlu festa mhux bil-ħmira l-qadima, anqas bil-ħmira tal-qerq u tal-ħażen, imma bil-ħobs bla ħmira tas-safa u tas-sewa. Il-kelma tal-Mulej.
il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dakinhar stess, fl-ewwel jum tal-ġimgħa, ġara li 2 mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma u jitħattu jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U hu qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja? U huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Klejofa wieġeb u qallu: inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem? X'ġara? staqsihom Ġesu. Qalulu: dak li ġara lil Ġesu ta' Nażaret, li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna taw f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li darulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rawhx. Qalilhom Ġesu: kemm intom boloħ u tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuqu. Meta qorbu lejn raħal fejn kienu sejrin, u għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu: ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs, qal il-barka, qasmu u tajulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh, iżda hu qab minn qudiemhom. U wieħed lill-ieħor bdew jgħidu: ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina huwa jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qamu u reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien. U dawn qalulhom: il-Mulej qam tassew u der lil xmun. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-Mulej. Aħna
konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Id-dixxipli li aħna ngħidulhom id-dixxipli ta' Emmaus għax kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, diġà semgħu bl-aħbar tal-Qawmien tal-Mulej mill-Imwiet. Kienu għadhom Ġerusalemm. Il-kliem tagħhom jikxef li huma xhieda ta' dak kollu li ġara. Huma stess jgħidu issa wkoll xi wħud minn nisa tagħna ħasduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli u qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa. Imma lilu ma rawx. Huwa b'din il-qalb sewda, b'din il-qalb tqila li dawn iż-żewġ dixxipli jitilqu minn Ġerusalemm. Donhom huma rappreżentanti tagħna li ta' kull sena nisimgħu din l-aħbar u wieħed jistaqsi imma x'effett ikollha l-aħbar tal-Qawmien ta' Ġesu mill-Imwiet fil-ħajja tagħna. Forsi aħna wkoll ma' dik il-kategorija ta' dawk li konna nittamaw. U Ġesu se jabbandunana? Ejjew naraw x'jagħmel ma' dawn iż-żewġ dixxipli li telqu Ġerusalemm li għalkemm semgħu l-aħbar tal-Qawmien il-qalb tagħhom għada qalb imtaqla dak kollu li ġara. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal mewt u salbuh. Lil dan Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fil-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Skandalizzati dawn iż-żewġ dixxipli minn din id-disfatta, minn din l-umiljazzjoni totali, minn din il-kundanna ħarxa ta' bniedem innoċenti, skandalizzati li l-poteri ta' din id-dinja donhom kellhom l-aħħar kelma. Ix-xhieda tan-nisa ma timpressjonahomx għaliex id-dixxipli l-oħra li marru jiċċekkjaw ma rawx. U Ġesu x'jagħmel? Jissieħeb magħhom. Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom, ma setgħux jarfuh. Min jaf kemm il-darba jiġrilna hekk fil-ħajja tagħna. Min għalina li Alla telaqna, li kollox falla, li m'hemmx tama. Il-Mulej innifsu jersaq lejna, jimxi magħna. Imma għajnejna ikollhom xi jżommhom u ma nkunux nistgħu narfuh. Il-Mulej Ġesu jagħmel żewġ affarijiet, ġesti li aħna niċċelebraw f'kull quddiesa, mod speċjali il-quddiesa ta' nhar ta' Ħadd. L-ewwel nett u jimxi magħhom jibda jispjegalhom l-Iskrittura. Kemm intom boloħ u tqal
biex temnu kull ma qalu il-profeti. U jibda minn Mosè u l-profeti huma l-espressjoni li tiġbor l-iskrittura kollha. Anke fuq trasfigurazzjoni miegħu jidhru Mosè u Elija, il-liġi u l-profeti. U beda jfissrilhom kull ma kien hemm fl-iskrittura fuq. Dan il-mument huma jisimgħu il-kelma tiegħu u jisimgħu wkoll l-iskrittura infissra mill-Mulej, qalbhom bdiet tħeġġeġ. Ma kinitx imkebsta qalbna jgħidu ġewwa fina huwa u jkellimna fit-triq u jfissrilna l-iskrittura. U joqorbu lejn ir-raħal ta' Emmaus fejn kienu sejrin. U kien fehmhom matul it-triq, imma iħabbat il-bipiva, jimponi ruħu Ħadd. Għamel ta' birruħu li se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Imma fil-qalb ta' Ġesu kien hemm maġġ kbir għall-istedina tagħhom. Ibqa' magħna, għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm dan l-ewwel jum tal-ġimgħa li fih sibna il-ħolqien mill-ġdid, li fih il-ħajja rebħet fuq il-mewt, il-grazzja fuq id-dnub, il-paċi fuq l-inkwiet u l-ansjetà ta' qalbna. Ibqa' magħna. U la stednuh daħal magħhom biex joqgħod magħhom. U t-tieni ġest ta' Ġesu huwa dak li aħna niċċelebraw f'kull Ewkaristija. Waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobż, qal il-barka, qasmu u tawlhom. U f'dak il-mument fil-qsim tal-ħobż huma jagħmlu din l-esperjenza straordinarja. Jinfetħulhom għajnejhom dawk li kienu tqal biex jarfuh. Iżda hu qab minn qudiemhom. Ma telaqx. Imma ma kellhom bżonn iżjed jarawh bl-għajnejn tal-ġisem huma li bdew jarawh bil-qalb u bl-għajnejn tal-qalb u l-fidi tagħhom. Il-Mulej Ġesu jbierek lil dawk li ma rawx u għemnu. Imma llum iridu nissieħbu ma' dawn iż-żewġ dixxipli ta' Emmaus u lill-Mulej nitolbuh jibqa' magħna. Nitolbuh biex jibqa' jispjegana l-Iskrittura fil-qudiesa tal-Ħadd u f'kull Ewkaristija li nċċelebraw. Nitolbuh li aħna nkunu nistgħu narfuh fil-qsim tal-ħobż li huwa l-iżjed isem antik li aħna l-insara użajna għal dik li nsejħula l-Ewkaristija u l-qudiesa, il-qsim tal-ħobż. Għax il-qsim tal-ħobż mhux biss rit li aħna se niċċelebraw minn hawn ftit ieħor, imma huwa atteġġjament, mod ta' ħajja li taqsam ħobżok ma' min hu bil-ġuħ, li taqsam ħajtek ma' min tħobb, li tagħti ħajtek għall-ħbieb, għall-aħwa. Dan huwa s-sinifikat profond tal-Ewkaristija li niċċelebraw. Il-ġuħ li għandna għall-Ewkaristija, l-għaġġ għandna li nisimgħu il-kelma ta' Ġesu huma grazzja lil Mulej jagħtina.
Imma ma din ix-xenqa, ma dan l-għaġġ u l-ġuħ u jagħtina wkoll il-mezzi. It-talba tagħna f'dan l-Għid qaddis huwa li aħna b'impenn nirritornaw lura lejn Ġerusalemm. Hekk għamlu id-dixxipli ta' Emmaus. Kien sar ħafna ħin. Il-jum kien ġa wasal biex jintemm. Imma bil-ferħ li jarfu lil Ġesu dak il-ħin stess iqumu u jerġgħu lura minn fejn ġew. Hemm sabu lil 11 u lil sħabhom miġbura flimkien. Dawk sħabhom li kien rawhom sejrin b'qalbhom sewda u iwa daw in-nisa u dan mhux kollu tewdin u dawn qalulhom il-Mulej qam tassew der lil xmun. Huma d-dixxipli ta' Emmaus ukoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. X'jiġrilna fit-triq ta' ħajjitna? Il-Mulej aħna fejn aħna minn aħna jissieħeb magħna. Ma jitlaqniex, ma jabbandunanix. Jagħtina l-grazzja li narfuh fil-misteru kbir tal-qsim tal-ħobs. Ejjew nitolbu biex aħna bħala Knisja inħossu lil Mulej miexi magħna f'din it-triq imwera u diffiċli. Ejjew bil-faraġġ li jagħtina inkunu nistgħu nfarġu lil ħutna. Nagħtuhom kelma ta' ġid u mhux ta' mrar. Kelma ta' tama u mhux taqtih il-qalb. Il-Mulej qam tassew. Alleluja. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika.
nistqar ma' mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-Imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis id-dawl tal-Għid jimla l-ħolqien kollu. Żguri mir-reqqa ta' Kristu fuq id-dnub u l-mewt. Ejjew inresqu quddiem il-Missier il-ħtiġijiet tal-Knisja u tad-dinja. Nitolbu għal Knisja mqazza ta' biex il-Missier ta' Ġesu Kristu imqajjem mill-mewt ħa għal dejjem. Iżommna sħiħ fis-tqarrija tal-fidi vera u jsaħħaha quddiem it-tentazzjonijiet u kull tiġrib. Nitolbu għal Papa Franġisku biex il-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu għallim tal-imħabba iwettqu fil-missjoni tiegħu u dawlu biex waslilna r-rieda ta' Alla għalina anke f'dan iż-żmien ta' dbatija u ta' diffikultà. Nitolbu għal mexxejja tal-ġnus biex il-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu, Sultan Umli u Mansuet, jaħdmu dejjem għal ġid veru taċ-ċittadini u jeħilsuhom minn kull qerq, abbuż ta' seta' u egoiżmu. Nitolbu għal morda u l-moribondi u dawk li jieħdu ħsiebhom biex il-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu rebbieħ fuq il-ħażen u l-mewt ifarraġhom fid-dbatija tagħhom u jimlihom bit-tama tal-ħajja ta' dejjem u biex dawk li huma fdati bil-kura tagħhom jaraw fihom li Ġesu ħaj li qed jitlob l-imħabba tagħhom. Nitolbu għal foqra u l-batuti biex il-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu għani fl-imħabba jagħtihom kull ma jeħtieġu u jwasslu l-karba tagħhom lil ħuthom. Nitolbu għall-imamdin biex il-Missier ta' Sidna Ġesu Kristu iben obbedjenti iwassolhom għalejna bla qis għall-għaqda sħiħa miegħu u jbiddilhom biex jaħdmu dejjem għall-imħabba u s-slim. Missier li fil-Qawmien minn bejn l-Imwiet ta' ibnek Ġesu, għamiltna wliedek. Isma' din it-talba tagħna biex ngħixu dejjem bħala wlied tal-Qawmien mill-Imwiet bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Palma mimlija bil-ferħ tal-Għid, se nofrulek Mulej is-sagrifiċċju lill-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb, titwielet mill-ġdid u tieħu l-għajxin tagħha bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħal il-Mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inaxxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-Qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxeret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena. U l-għawit tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis tassew int Mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddis u tibqa' tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk Mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċo kontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna
li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs. Radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-Qawmien u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġja tiegħu, brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek, biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek, tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, lili qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni, l-Isqof Anton u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li intritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqqadhom miegħek il-koll. Ħenn għal ħutna mejtin għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex ikoll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu,
Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-Imwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
sarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu bil-grazzja u t-tiba tiegħek u Alla, ħares dejjem il-Knisja tiegħek li jinġedditta bil-misteru tal-Għid u wassala fid-dawl tal-Qawmien għall-ħajja bi Kristu Sidna. Il-Mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-Mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-Mulej. U l-barka ta' Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Item issa est, alleluia, alleluia. Regina Celi,
il-quddiesa tal-lum il-Ħadd 4 ta' April, Ħadd il-Għid. Qabel intemmu din ix-xandira ninfurmawkom li wieħed jista' jakkwista l-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna. Il-ktieb għandu aktar minn 600 paġna, fosthom 50 paġna ta' ritratti bil-kulur. Min jixtieq jakkwista minn qabel dan il-ktieb bit-tagħlim tar-raj spiritwali tagħna huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. B'mod speċjali llum nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Mill-ġdid nawgura 8 qaddis lilkom u l-familji kollha tagħkom.